Wara 20 sena ta' negozjati minn nazzjonijiet Magħquda, hemm stennija kbira għal konferenza COP21 li se ssir f'Pariġi fil-bidu ta' Diċembru. Dan hekk kif mistenni ntlaħaq ftehim legali għal miżuri li għandhom iwasslu biex it-temperatura tad-dinja ma tiżdiedx biktar minn 2 gradi. Fil-preżent it-temperatura tiżdied b'2 gradi punt 7, filwaqt li ma jsir xejn din tista' tiżdied b'4 jew 5 gradi. Waqt konferenza li saret it-tlieta Bérengère Quincy, l-ambaxxatriċi Franċiża għall preparazzjoni tal-COP21, spjegat li l-ftehim legali għandu jkun ibbażat fuq 6 prinċipji. Għandu jkun universali, ambizzjuż, dejjimi u dinamiku, flessibbli, ibbilanċjat u sinifikanti. Żiedet tajt ukoll il-konferenza ta' tlieta turi li Malta huwa pajjiż dedikat li jiġġieled it-tibdil fil-klima. Simone Borch, l-ambaxxatriċi Maltija għall-azzjoni fuq il-klima, ta' tħarsa lejn 5 workshops li saru f'pajjiżna dwar it-tibdil fil-klima. Qalet li filwaqt li kien hemm min jaħseb li ma jista' jsir xejn, kien hemm ħafna pożittività. Imma hemm ukoll moviment ieħor kbir li jgħid le nistgħu nagħmlu ħafna. U naħseb il-maġġoranza kienu li urawna anki pereżempju l-korpi kostitwiti, l-istudenti, anki soċjetà ċivili, il-settur finanzjarju, kollha kienu lesti li jagħtu anki dan il-kontribut tagħhom. Il-Ministru għall-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat qal li apparti il-COP21 iċ-ċokim għandu jservi wkoll bħala pjattaforma tajba biex tissaħħaħ il-kooperazzjoni reġjonali u internazzjonali fuq il-klima. Fil-fatt Brincat spjega li ċ-ċokim se jkun qed ilaqqa l-kapijiet ta' iktar minn 50 stat qabel din il-konferenza u s-sessjoni fuq is-suġġett f'pajjiżna tista' tibgħat sinjal pożittiv. Preżenti għall-konferenza COP21 and its aftermath kien hemm ukoll membru parlamentari Ewropew Miriam Dalli li tinsab involuta sew fid-diskussjonijiet li se jwasslu għal COP21. Irrimarkant li ftehim f'Pariġi se jbiddel l-ekonomija globali tal-enerġija filwaqt li jkompli jiskoraġġixxi l-effetti ħżiena tat-tibdil fil-klima. Żiedet tajt li kull individwu għandu jagħti sehmu wkoll. Jekk pereżempju narmu anqas affarijiet, inkunu qegħdin ngħinu wkoll. Jekk nażlu karozzi li jniġsu anqas, inkunu qegħdin ngħinu wkoll. Jiġifieri l-gvernijiet għandhom rwol x'jagħmlu, l-industrija kbira għandha rwol x'tagħmel, imma aħna bħala individwi għandna wkoll rwol tagħna x'nagħmlu.